Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika sabiex titfassal l-Istrateġija Nazzjonali għar-Riċerka u l-Innovazzjoni għas snin bejn l-2023 sal-2027. Dan qed isir bilan li l-industrija u l-istituzzjonijiet edukattivi jitresqu aktar lejn xulxin. F'konferenza tal-aħbarijiet li tat bidu għal din il-konsultazzjoni pubblika tkellem iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulucino Orlando, li sqal li r-riċerka u l-innovazzjoni għandhom jintużaw bħal għodu tal-iżvilupp ekonomiku u t-titjib fil-kwalità tal-ħajja. Huwa rrefera għal fatt li t-teknoloġija u r-riċerka huma kruċjali fil-ħajja ta' kuljum, iżda speċjalment fi żmien ta' sfidi. U għamel referenza għal pandemija u għal fatt li kieku mhux għat-teknoloġija, il-pandemija ma kienx tissolva kif ġiet solvuta. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi tkellem dwar il-progress li ġib magħha t-teknoloġija u nnota li dan jista' jsir biss bi strateġija tajba. Sar kif il-manifest elettorali tal-Partit Laburista anke poġġa r-riċerka u l-innovazzjoni fiċ-ċentru tal-pjan tal-prosperità tal-pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari qal li din l-istrateġija se tibni anke fuq rakkomandazzjonijiet mill-Unjoni Ewropea. Illum għadna kif nidejna dal-abbozz ta' pjan strateġiku għar-riċerka u l-innovazzjoni fej fis-snin u x-xhur u l-ġranet li ġejjin irridu nollu il-profil tal-istess riċerka u l-innovazzjoni. Da prattikament ftit ta' snin ilu kien sar peer review mill-Kummissjoni Ewropea fej taw diversi rakkomandazzjonijiet u propju dak li qed nagħmlu f'dan il-pjan ta' abbozz qed nimplementaw ħafna mir-rakkomandazzjonijiet riżultat ta' dan il-peer review li kien sar. Preżenti wkoll kien hemm Omar Kutajjar li huwa direttur fil-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija li saħaq fuq l-involviment tal-partijiet kollha interessati f'din il-konsultazzjoni pubblika. Huwa stqarma dan l-istazzjon li huwa kruċjali li l-Istrateġija Nazzjonali li se toħroġ minn din il-konsultazzjoni tkun waħda li tqarreb il-prijoritajiet ta' dawk kollha involuti. Il-ħsieb tagħna huwa l-istrateġija ssaħħaħ l-ekosistema tar-riċerka u l-innovazzjoni. Meta ngħid issaħħaħ li qed nipprova nfiem huwa li konna mekkaniżmi in place li iqarbu aktar flimkien il-plejers kollha illi b'xi mod jew ieħor jinvolvu ruhom fir-riċerka, jinvolvu ruhom permezz propju ta' riċerka nfusa, imma anki permezz ta' applikazzjonijiet illi jsiru biex jittieħed il-funding mill-programmi nazzjonali li huma managed mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, l-MCST, u wkoll fejn jidħol il-livell Ewropew permezz tal-Framework Programme il-Horizon Europe.